L-inċertezza dwar il-futur Grieg tkompli tiddomina l-aħbarijiet wara li fil-laqgħa tal-Ministri għall-Finanzi tal-pajjiżi fiż-żona ewro ma kien hemm ebda ftehim. Il-kredituri u istituzzjonijiet Ewropej għamlu minn kollox biex jippruvaw jikkonvinċu lill-Gvern Grieg tant li għamlu bidliet fil-programm oriġinali biex sar iżjed flessibbli. Madankollu dan ma kienx biżżejjed biex jikkonvinċi lill-Gvern Grieg bil-Ministru għall-Finanzi Grieg jgħid li ma jridux jaċċettaw ftehim li hu mill-jom. Fil-laqgħa żewġ naħat taw il-preżentazzjonijiet tagħhom u hawn spikkat dik tal-Gvern Grieg li ppreżenta s-sitwazzjoni mwera fil-Greċja u tas-sagrifiċċji li qed jagħmel il-poplu. 10 ijiem oħra jintemm il-pjan ta' għajnuna li ngħatat lill-Greċja u għalhekk mistennija jibqgħu jsiru sforzi fil-jiem li ġejjin qabel imbagħad ikun tard wisq. Żgur li l-futur tal-Greċja se jkun fuq l-aġenda tal-mexxejja tal-Istati Membri li fil-25 ta' Ġunju se jiltaqgħu f'summit fi Brussell. Intant nhar il-ġimgħa il-Prim Ministru Grieg Alexis Tsipras se jiltaqa' mal-President Russu Vladimir Putin għadu mhux magħruf se jkun diskuss f'din il-laqgħa.